F'Ottubru ir-rata ta' inflazzjoni niżlet għal kważi 4% minn kważi 5% ix-xahar ta' qabel. Ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat. Jirriżulta li f'Ottubru li għadda ir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna kienet ta' 4.2% waqt li f'Settembru kienet ta' kważi 5%. Meta tqabbel ir-rata ta' inflazzjoni lokali ix-xahar li għadda ma' Ottubru s-sena l-oħra din naqset b'aktar minn 3% fis-sena. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li minkejja li Malta naqset fir-rata tal-inflazzjoni kien hemm pajjiżi oħrajn li kellhom tnaqqis akbar, partikolarment għax-xogħol tal-ħajja issa qed jaffettwa iżjed l-esportazzjoni tal-ikel. Mill-bidu s-sena l-oħra meta bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna, il-Gvern Malti beda jissussidja il-prezzijiet tal-elettriku u l-fuels li baqgħu stabbli. Dan is-sussidju mill-Gvern ta' Roberta Bela mistenni jkompli f'din il-politika din is-sena u s-sena d-dieħla, tant li fil-budget li għaddu kemm ħabbar ġew allokati 350 miljun euro oħra.